L-iżvilupp propos flexi tal-Istitut għall-Istudji Turistiċi ħabid la oħra hekk kif il-grupp DB ressaq reviżjonijiet sostanzjali fil-pjan tiegħu għall-proġett tad-DB City Center. Il-proġett kien tħabbar fl-2017 f'dak li kien imsejjaħ bħal ikbar investiment Malti fl-istorja ta' pajjiżna iżda kien qajjem oġġezzjonijiet kbar minn għaddiet u residenti tal-lokalitajiet tal-madwar. Fil-fatt, il-permess li kien ingħata fl-2018 kien ġie revokat mill-bord tal-appell tal-awtorità tal-ippjanar sena ilu. Fir-reviżjonijiet tiegħu li qed iressaq issa l-grupp DB naqqas iż-żona li se tkun żviluppata b'5,000 metru kwadru u żied l-ispazji pubbliċi b'7,000 metru kwadru. Tnaqsu wkoll l-għoli tal-lukanda u tat-torri fil-waqt li l-ispazju bejn iż-żewġ binjiet żdied mod konsiderevoli. Il-binja tal-ITS mhux se tintmess u se tkun inkorporata fil-proġett fil-waqt li mhux se jsir l-ebda skavar taħdin il-binja. Il-proġett mistenni jara wkoll li jagħmel użu massimu mill-mina ta' Pacifil li se tkun qed tinbena billi traffiku l barra mill-bajja ta' San Giorgio se jkun qed jgħaddi minn din il-mina. Fuq il-pjanijiet tiegħu il-grupp DB għamilha ċara li l-proġett mhux se jolqot l-għar ta' ħarq ħamim hekk kif se jkun hemm spazju ta' 24 metru bejn l-għar u l-iżvilupp. Dan fil-waqt li 9% għall-biss tal-proġett kollu se jkun mibni direttament fuq l-ar. Biex jindirizza l-kritika ta' residenti ta' Pembroke l-iżvilupp se jdallam l-akwati tal-lokal, il-grupp għall il-proġett se jżid biss 90 minuta tal-lijiet fix-xitwa u 30 minuta fis-sajf. Il-grupp fakkar li ħallas 60 miljun euro għas-sit, l-ogħla prezz għattim ħallas għal kull metru kwadru għall-proġetti ta' dan it-tip fl-aħħar 20 sena. Semma li dan il-prezz intlaħaq wara analiżi mill-kumpanija tal-awdituri u konfermat bħala prezz ġust mill-awditur ġenerali. Dan fil-waqt li l-grupp ħallas mal-miljun u nofs euro fondi li jistgħu jgħinu lill-lokal billi jitwettqu proġetti bħal parkeċċa residenti, spazji miftuħa ġodda kif ukoll kameras tas-sigurtà. Semma wkoll qed jinvesti 250 miljun euro u li se jiġġenera ma' 9 biljun euro fit-tħul lill-gvern, fil-waqt li joħloq mal 1200 impjieg ġala darba l-proġett ikun lest. Madonakollu dawn ir-reviżjonijiet ma jiżlux tajjeb ma' dawk li qed jopponu l-proġett, hekk kif tliet kunsilli lokali u 10 qdiet fis-tqarrija qalu l-proġett ma jindirizzax it-tħassib dwar in-nuqqas fil-kwalità tal-ħajja għar-residenti tal-madwar. Semmew li bil-proġett iż-żona ta' Pacifil issa se tinvadi l-akwati ta' Pembroke u Swiqi u se tkun ġenerata attività kummerċjali f'żona residenzjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.